Il-Lady Bird Foundation minkejja li twaqfet is-sena l-oħra qed jipparteċipaw fija ħafna persuni u l-ħidma qiegħda dejjem tissaħħaħ. Lan ta' din l-inizjattiva u li jinġabru l-flus biex ikun provdut soljif lil tfal ta' familji bi problemi kbar. Tony Vella, parteċipant fil-ġiri fuq distanza twila, spjegalna l-iskop wara din l-attività. Din ser issir fit-22 ta' Settembru li ġej. L-iskop huwa ewlieni wieħed. Ħnajda bl-Ingliż biex noffru to give joy and relief il dawk it-tfal li ovvjament għandhom kundizzjoni ta' mart u anke mart serju u anke mart terminali. L-idea qiegħda li noffru holiday lil dawn it-tfal u bil-familja tagħhom bħuthom u b'missierhom u b'mommhom biex għandek bil-membri tal-familja, il-close family, u jsifru. U semma l-5 dixxiplini sportivi li se jsiru kollha fl-istess jum. L-etajiet tal-parteċipanti huma varji ħafna minn żgħażagħ sa anzjani. Għal-5x5 li tinkorpora 5 dixxiplini, għandek il-ġiri, għandek l-awm, għandek il-kajaking, għandek il-mixi u għandek il-cycling. Huma ħajkunu 5 nies, 5 gruppi li ovvjament ħajmorru ultra marathon running. Tony qal li mis-sena l-oħra l-hawn din l-inizjattiva komplet tikber u tissaħħaħ. The Lady Bird Foundation qed tikber. Is-sena li għaddiet taħseb dis-sena qabża enormi. Kemm il-mod kif qed norganizzaw, kemm anke n-nies li involuti fiha. Tony semma wkoll x'għandu jagħmel dak li jkun biex jipparteċipa fil-Lady Bird Foundation. Sa issa nġabru madwar 70,000 euro. Niġbru d-donazzjonijiet, għandna l-Facebook page, għandna l-web page, donation sites minna tal-web page u tal-Facebook, ġifiri li rridu flus biex ngħidlek biex nkunu aħna nistgħu nqasmu skont kif jesiġu t-tobba u l-speċjalisti li għandna jgħinuna. Jerome Caruana Cilja għal Net News.